Kien hemm min li s-sibt filgħodu għażel jibda jixtri r-regali tal-miliet, iżda 32 persuna koraġġużi għażlu li jisfidaw lil mijiet kiesħa tal-port ta' Marsa Mxett bris l-Istrina. Dan f'dik li kienet il-5 edizzjoni ta' Santa Swim. Bid-daq tal-anijiet tal-festi fl-isfond mina ħares lejn lil ma kiesaħ, probabbli jiddubita jekkux kuraġġuż biżejjed biex jilqa' l-isfida. U min bdaħqa li ma bħala fuq fommu mimli enerġija għal dan il-ġest nobli. Fil-waqt li qrabathom biswit il-post minn fejn kienu se jaqbżu, il-kol pronti biex jiġbdu ritratt ta' dan il-mument. Il-President ta' Malta Marie-Louise Colero Preca rat li tat l-awguri lil kull parteċipant, b'mod partikolari it-tfal li kważi bħeġġa iktar mill-adulti kienu fost l-ewwel li qabżu fl-ilmijiet. Dan fil-waqt li ma naqsitx partita qasira tal-water polo bejn l-awwiema. Madana kollu l-organizzaturi ħasbu wkoll għal min ta' donazzjoni iżda ma kellux il-kuraġġ jom. Għaliex iħufu madwar il-pixxina wieħed seta' jilmaħ il-karattri tant maħbubin ta' Żbejħa u l-Mostru. Kull persuna li rreġistra l-lawma ta' donazzjoni ta' 10 euro għal Malta Community Chest Fund u nata barnuża tal-miliet flimkien ma' ċertifikat tal-parteċipazzjoni.